Meta kien qed jitkellem waqt laqgħa tal-kabinet li saret fil-Malta Business Registry fiż-Żejtun, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li sa nofs din is-sena se tinħareġ sejħa għal repożitorju ċentrali tad-dejta u allura sistema ċentralizzata li bija kumpanija tikseb id-dokumentazzjoni meħtieġa għall-arbil meħtieġ f'post wieħed. Dr. Abela wara l-fema li l-eluq tal-iskejjel tal-isnajja kien żball u għalhekk fil-ġimgħat li ġejjin l-emkas se terġa' tintroduċi dan il-kunċett. Huwa qal li fil-waqt li fl-Ewropa kulħadd qed jitkellem dwar ekonomiji staġnati, f'Malta id-diskors huwa dwar esperjenzi ta' suċċess. Dr. Abela qal li l-bidla u d-diversifikazzjoni ekonomika trid tkompli biex jitkompla il-progress. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li l-Gvern qabbad ditta internazzjonali li qed tikkwantifika l-effett tat-taxxa tal-emissjonijiet fuq vapuri tal-merkanzija. Dan l-istudju għandu jevalwa l-effett u l-iżvantaġġi ta' tali taxxa fuq pajjiżi bħal Malta. Dr. Xkembri qal ukoll li għaddejjin diskussjonijiet biex il-Gvern jifformula miżuri li jnaqsu mill-impatt ta' din it-taxxa Ewropea li tista' twassal biex vapuri tal-merkanzija jfittxu rotot oħrajn fejn ma jkollhomx għaliex iħallsu dawn it-taxxi. Il-Ministru għall-Ekonomija qal li l-pajjiż qed jirreġistra ekonomija li qed tikber 6 darbiet il-medja Ewropea. Kompla jgħid li dan ifisser li l-Gvern irid jibqa' jaħdem biex isostni l-industrija bħal tal-manifattura, teknoloġija u setturi ġodda ekonomiċi. U għalli bħalissa l-pajjiż jinsab fi stadju fejn qed jaħdem biex kumpaniji foqsma bħal robotika, il-microchips, l-iżvilupp tal-video games, l-intelligenza artifiċjali, cannabis medika u life sciences joħolqu aktar impjiegi. Waqt il-laqgħa tkellmu numru ta' nies minn setturi ekonomiċi differenti fosthom Brian Tabone li fisser l-għajnuna li l-Gvern ta' waqt il-pandemija bħala kruċjali. Qal li l-Gvern għandu jinkoraġġixxi aktar studenti jistudjaw ix-xjenza, teknoloġija, riċerka u anke manutenzjoni. L-imprenditur Awċi John Magro tkellem dwar iż-żieda fl-esportazzjoni li qed tesperjenza l-kumpanija. U wkoll fisser l-għajnuna mogħtija waqt il-pandemija u l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija bħala xi ħaġa pożittiva biex il-kumpanija setet issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha. Qal iżda li hemm bżonn titjib fil-konnettività bejn Malta u Għawdex u bejn Għawdex u l-bqija tad-dinja. U qal li sfida oħra hija dik li titratta l-ħaddiema bil-kumpanija li jmexxi kellha ddur l-ħaddiema barranin, ħafna minnhom ukoll minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea.